Il-Partit Nazzjonalista se jagħmel minn kollox biex jara li l-pajjiż ikun aktar sigur għal kulħadd. Se jagħmel minn kollox biex tkun eliminata l-inugwaljanza u jkun assigurat li n-nisa mhux biss ikunu siguri iżda ikollhom is-seta bisħieħ biex jimxu l-qudiem u jirnexxu. Hekk iddikjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grieg fil-Parlament meta spjega li il-partit immexxi minnu jaqbel ma' emendi fil-kodiċi kriminali li fost l-oħrajn jeskludu l-femiċidju milli jkwalifika bħala omiċidju skużabbli għabbażi ta' passjoni istantanja. Il-messaġġ tiegħi huwa ċar. Se nagħmlu dak kollu li nistgħu biex dan il-pajjiż ikun aktar sigur għal kulħadd. Aħna se nagħmlu dak kollu li nistgħu biex neliminaw l-inugwaljanza u niżguraw li n-nisa mhux biss ikunu siguri iżda li jkollhom is-seta bisħieħ biex jimxu tassew il-qudiem u jirnexxu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li għandhom ikunu trattati kif suppost l-isfidi li jġibu magħhom il-problemi tas saħħa mentali anke biex ikunu mollija l-standards tad-diċenza f'pajjiżna. U għamel referenza partikolari għall-omiċidju tal-Pollakka Paulina Dębska li qal li mingħajr ma wieħed jiġġudika la darba l-proċess għadu għaddej għandu jiġi trattat bħala konferma tal-fallimenti istituzzjonali li qal li jista' jkollhom konsegwenzi koroħ. Bernard Grieg kompla li l-bidla li hemm bżonn issir għandha ssir b'mod tanġibbli u mhux biss superfiċjali. Għax fid-dawl tal-fatt li l-allegat aggressur kellu storja ta' problemi ta' saħħa mentali kien ikun aħjar li kieku s-sistemi kienu aktar robusti jew li kieku rapporti preċedenti ittieħdu bis-serjetà. Da mhux biss b'aktar sigurtà fl-ispazji pubbliċi iżda wkoll b'impenn akbar fl-edukazzjoni li jindirizza ċerta mġiba lejn in-nisa bħalma ġara f'vittmi oħrajn ta' femiċidi, ta' vjolenza domestika, ta' stupru, abbużi u fastidju sessuali fost oħrajn. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kompla li billi naġġornaw din il-liġi jaf ma jkunx biżejjed għax dawnu biss il-bidu ta' dak li jeħtieġ isir. Per eżempju semma kif ma nistgħux nibqgħu għaddejjin bil-mentalità ta' kollox jgħaddi kif rajna fl-aħħar snin ta' Gvern Laburista. U fakkar kif kien il-Partit Nazzjonalista stess li appella l-ewwel għal din il-liġi u lest jipperfezzjona waqt l-istadji ta' kumitat, għal kontrarju tal-Ministru tal-Ġustizzja li għall-ewwel kien eskluda li għaddija. Bernard Grieg qal li bħalma ridu naraw li ekonomikament noħorġu lil pajjiżna mill-grey list mill-aspett soċjali naħdmu fuq il-prinċipju li bulis ma jistgħux ikomplu jirbħu. Għaldaqstant ma nistgħux naċċettaw aktar tattiċi ta' intimidazzjoni, vjolenza u fastidju. Fil-waqt li appella biex wieħed jirrispetta u jipproteġi il-libertajiet tal-ieħor, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Istat għandu jara li jsir l-investiment meħtieġ ħalli l-isfidi tas-saħħa mentali ikunu trattati kemm jista' jkun kmieni u b'mod holistiku. Fost l-oħrajn billi l-esperti tas-saħħa mentali jingħataw is-seta u r-riżorsi meħtieġa. U tem billi nota li hemm ħafna aspetti li għandhom bżonn jittejbu, iżda l-ammont ta' xogħol li hemm bżonn isir m'għandux jaqtalna qalbna. Minflok għandna nimtlew bil-motivazzjoni biex nibdew nimxu l-qudiem, anke qudiem gvern li sfortunatament hu interessat biss biex jagħti xturu politika reattiva u fokata biss fuq il-billboards.